Gvern fommu siket, gvern ċas quddiem problema li qed tolqot mijiet ta' persuni fosthom anzjani, sitwazzjoni li tista' twassal biex dawn jispiċċaw bla saqa fuq rashom. Bħalissa f'pajjiżna hawn eluf ta' nies inkwetati li jispiċċaw barra fit-triq jekk is-sit tad-dar fejn joqogħdu jiddeċiedi li jiftaħ kawża kontrihom minħabba liġi tal-kirjiet ta' qabel 1995. Iżda quddiem dan kollu il-gvern qed jibqa' fommu siket hekk kif jidher li mhux qed jagħti każ it-tħassib ta' bosta anzjani li fl-aħħar ftit snin ta' ħajjithom jistgħu jispiċċaw mingħajr post fejn joqogħdu. Mistoqsi biex jispjega x'inhuma l-proposti konkreti tal-gvern f'dan ir-rigward, il-Ministru Rodrik Galdes wieġeb b'dan il-mod. Bħalissa qed isir ċensiment inkluż ukoll fuq il-pre-1995 biex naraw eżattament l-ammont ta' djar li hemm. Jidher li l-unika soluzzjoni li qed jagħti l-gvern hi li jibgħat lil min għandu problema simili għand avukat. Issa ċensiment li qed isir din is-sena biex inkunu nafu l-istatistika ta' kemm dawk l-anzjani li mietu u li jatfada li jgħixu f'daw il-proprjetajiet. Issa jagħmlu daw soluzzjonijiet li qed tgħid li għandkom għal daw in-nies jistgħu jispiċċaw bla saqa fuq rashom biex tkun kif ħadd tkun qed tgħinhom il dawn in-nies. Nassigurak li ħadd ma ħajspiċċa bla saqa fuq rasu għax l-awtorità djar tiġa ġiet inkarigata biex tassisti legalment. Bil-Ministru Galdes jibqa' jgħid li se jaġixxi fil-mument opportun. Konferma li għalissa m'għandu ebda soluzzjoni konkreta. Rridu naraw l-istatistika kemmi, għabbażi tal-istatistika ser nkunu qed inħabbru il-pjanijiet tagħna aktar il-qudiem. Semmihom li ma soluzzjoni waħda wara l-oħra proposti li qed toffru min-naħa tagħkom ejla aħna noffru hekk. Ġast kemm tillistihom l xulxin x'ħad toffru. Li kif għamlet l-awtorità djar diġà tat soluzzjonijiet u anke ovvjament għenet permezz ta' sussidji tal-kera bħal benefiċċju tal-kera u benefiċċju oħrajn, gvern laburista ser ikun qiegħed fil-mument opportun sewwa jilleġisla biex jgħin ukoll dawn il-familji. Pressat minn dan l-istazzjon biex jgħidilna dwar il-famużi proposti, Rodrik Galdes baqa' jaħrab milli jwieġeb. Tgħid li għandkom soluzzjonijiet għal mument opportun, ma xorta baqgħet metlix issa x'qed tgħidu li ħadd tagħmlu. Dwar din il-problema li qed tolqot eluf ta' persuni tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fejn qal li l-gvern għandu obbligu li mingħajr ma jmiss id-drittijiet tas-sidien għandu jassigura sistema ta' akkomodazzjoni soċjali għal dawn il-persuni li se jispiċċaw bla saqa fuq rashom għaliex bħalissa din hija bomba soċjali tal-ħin.